Il-kap caretaker tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil reġa' rritorna l-qorti u kompla jisħaq fuq ir-rikuża tal-imħallef Antonio Mizzi biex ma jismax il-każ li qajjem hu stess b'allegazzjonijiet dwar il-Panama Papers bil-każ jiġi differit għal-ġimgħa d-dieħla meta l-istess Busuttil ikun spiċċa mill-kariga. Dan wara li x-xahar li għadda Busuttil permezz tal-avukat u deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ressaq talba biex l-imħallef Mizzi jirrikuża lilu nnifsu minħabba li l-mara tiegħu hija membru parlamentari Ewropej f'isem il-Partit Laburista. Għat-talba li nstemet wara bibien magħluqa preżenti wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri b'Doktor Muscat jisħaq li mhux denju li jikkummenta dwar każ li għadu għaddej. Għal kontrarju, hekk kif xiref minn fuq l-adba tal-qorti, Busuttil b'wiċċ iddiżappuntat kompla jtenni l-allegazzjonijiet tiegħu. Allega li l-Gvern qed jimmina l-awtoritajiet u skontu qed jipprova jtawwal. Dan fil-waqt li prova jagħti x'jifhem li l-qorti għandha bil-fors taġġel biex issir xi ġustizzja. Hemm min għandu interess li l-ġustizzja ma ssirx. Għaliex jekk titwal il-ġustizzja ma tkunx qiegħda ssir. Madankollu Busuttil kompla jikkontradixxi lilu nnifsu għax fil-waqt li rid l-urġenza il-każ kien differit għal Settembru għax fid-data magħżula x-xahar li għadda Jason Azzopardi ma setax. Sadattant, it-talbiet firħa ta' Busuttil qed iżommu lill-qorti milli tibda titratta ir-rikorsi li saru biex jiġi rrevokat id-dikritt tal-Maġistrat Ian Farrugia biex issir inkjesta in ġenere dwar l-allegazzjonijiet li qamu wara l-Panama Papers. Fil-fatt Jason Azzopardi ammetta li l-qorti minħabba t-talbiet tal-istess oppożizzjoni għadha ma tistax tidħol fil-mertu tal-każ. U issa ġiet differita għal bħallhom ġimgħa, ġifieri is-sempliċi talba biex it-talba ta' rikuża anaqqas ħalna fil-mertu għaw. B'reazzjoni, il-Partit Laburista qal fi stqarrija li jekk hemm xi ħadd li tawwal il-proċess quddiem il-qorti huwa Busuttil innifsu għax jaħseb li għandu dritt li jagħżel min ikun ġudikant fil-kawżi li jkun involut fihom hu. Qal li kieku l-kap caretaker ma ressaqx din l-oġġezzjoni, l-appell li hemm quddiem l-imħallef Mizzi diġà beda jinstema'. Iżda minkejja l-kundanna kontra l-aġir tiegħu, Busuttil baqa' sa dalgħodu jrid jibdel il-ġudikant. Il-Partit Laburista qal li Busuttil baqa' juża l-istess tattiċi ta' qabel l-elezzjoni ġenerali fejn jinterpreta u jdawwar b'mod kif jaqbel lilu deċiżjonijiet brabta ma' proċessi legali. Dan fil-waqt li baqa' ma ddikjarax u se jkun lest li jerfa' r-responsabbilta la darba jkun ikkonfermat li l-allegazzjonijiet li għamel fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu kienu kollha kalunja iffabbrikata.